Il-Gvern permezz tal-Aġenzija Support iffirma ftehim mal-Knisja biex tinfetaħ id-disa dar fil-komunità għal persuni b'diżabilità f'Baħar iċ-Ċaq, dan bħala parti minn ħolq oħra importanti fil-katina tal-proġett Soċjetà Ġusta illi qed isir biex jagħti serħan tal-moħħ lil persuni b'diżabilità u l-qraba tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis qal li din hija raba residenza li nfetħet f'din il-leġislatura wara dik ta' Pembroke li nfetħet f'Novembru li għadda. L-Aġenzija Support ser tkun qed tikri din il-binja mingħand istorijiet Franġiskani għal 15-il sena li ġejjin sabiex tilqa' fiha 9 persuni. One News tkellem ma' soru fid-dar Casa Beata Katerina illi kienet kunvent ta' storijiet Franġiskani. Hi esprimiet sodisfazzjon li din id-dar se sservi ta' għajnuna għal dawk fil-bżonn. Kuntenti għax nafu li id-dar sejra s-servi għan-nies li għandhom fil-bżonn. Aħna niġu xi kultant ukoll biex naraw daw l-anzjani jew min ikun hawn ġew. U hekk ma nitilfux dik il-missjoni li konna nagħmlu qabel. Fix-xhur li ġejjin il-Gvern se jinvesti 120,000 euro f'xogħlijiet maħsuba biex jagħmlu d-dar aktar aċċessibbli fejn fost l-oħrajn ser tinbidel l-entratura, jitwessaw il-kmamar tas-sodod u tinbidel l-amara. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis qal li l-iskop tad-dar huwa biex persuni b'diżabilità jkollhom ħajja dejjem aktar indipendenti, għan li tkellem dwaru wkoll il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Joe Cini. Ħanużaw il-parti t'isfel bħala ċentru u bħala biex nrommu l-independent living għal persuni b'diżabilità. Dak ħadd nintuża fil-għaxijiet biex mhux ikun magħluq biss imma anke min qiegħed fil-community. Aħna noffru servizz tal-community. Il-persuni ġibuhom hawnhekk jgħalmuhom independent living, skills importanti ħafna fil-ħajja ta' kuljum ta' persuni b'diżabilità. U hekk ikun qed jintuża is-suq tista' tgħid matul il-ġurnata kollha.